Jacob, qegħdin ovvjament fil-kafettarija tiegħek. X'inhu mal-kummenti tiegħek anke wara li dal-għodu qed iżżur ovvjament il-President ta' Malta biex anke tagħti sapport lilek anke l-familja tiegħek din il-biċċa xogħol tal-Ministru. Kellna ħafna ġenna hawnhekk, imma naħseb il-President kienet vera satisfied bil-ħanut u bil-environment u temmen fina għax inawguratna bil-awards għax temmen fina dak li nagħmlu fil-ħanut biex nennu l-nies. Rajna wkoll sistema li jista' xi ħaġa ġdida wkoll għal Malta li ovvjament dak li jkun jista' jħallas kafe għal xi ħadd ieħor. Tispjegalna anke kif taħdem din is-sistema u kif ġiet din l-idea. Aħna paid forward system fej kull klient li ġi hawnhekk irid tiegħu jistabbiħuha bil-logo fuq wara. U l-persuna il-klient ikun jista' jagħti għal xi ħadd li jaf jew ma jafx l-għaddem iżmin diffiċli u jispjegalhom fejn qed il-ħanut tagħna u l-persuna li jkun għamil is-sit u mbagħad ikun jistgħu jiġu is-sit u jidhru jew f'riba ta' ftir jew f'koffi. U aħna nkellmuhom ħalli jiftħu qalbhom magħna u kienu nistgħu ngħinhom jisibu ħtew bħalhom. U anke minn fejn forsi ġietek din idea li tagħmel din il-ġest nobda l-idea ġiet minn Tommy għasab rat artikel fuq l-internet. Hemm kumpanija fl-Amerika jagħmluha wkoll. U meta Ommi għalet l-idea qiegħda tajba għall-ħanut tagħna u għal Malta għax Malta m'hawn xejn bħalha li fih tagħmel ħaġġek Malta. U meta wara 3 snin, sentejn 3 snin, l-idea li kellha Ommi u aħna sa sert realtà.